fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Il-lejla tajba l-kulħadd, merħba bikom li nġbarna madwar l-artal u madwar il-kelma t'Alla. Alla għandu x'jgħidli lili u lilek. U l-kelma, bagħtinna l-kelma biex dil-kelma ma tibqax biss fil-ktieb imma tinżel ukoll fil-qalb tiegħi u tiegħek. Dan huwa l-aħħar ħadd qabel il-milied, ejjew nħejju ruħna. Naraw ftit kif aħna malla, mal-familja, mal-proxmu. Nitolbu maħfra s-Sinjur Alla. Inti l-Messija tant mistenni mulej ħniena. Inti r-raj tajjeb li tfittex in-naċ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tħaddanna għax tħobbna u tixtieq issalva lil kulħadd mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kull nhar ta' Sibt din il-quddiesa nofruha l-ewwel għal benefatturi kollha ta' dan is-santwarju u għal dawk li matul il-ġimgħa talbuna nitolbu għalihom. Sawwab f'ruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bit-tħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ fil-glorja tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta jkellem il-laħas u jgħidlu: itlob sinjal għalik mingħand il-mulej Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fl-għoli ta' smawiet. U aħas wieġeb: ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: isimgħu mela, dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw, ix-xebba titqal u tilet iben u ssemmih Emanuel. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqafa u fuq ix-majjar fis-sod qiegħda. Ħajidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu idejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u jħlas li ħaqqu minn Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Ħajjidħol il-mulej u s-sultan tal-glorja. It-tieni qari. Ġesu Kristu min nisel ta' David u iben ta' Alla. Bidu ta' ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani. Pawlu, għaddej ta' Kristu Ġesu, imsejjaħ biex ikun apostlu, maħtura l-Evanġelju ta' Alla. Dan hu l-Evanġelju li Alla kien wiegħed permezz tal-profeti fil-Kotba Mqazza dwar ibnu Ġesu Kristu Sidna li skont it-tnissil tal-ġisem twieled min nisel ta' David u skont l-Ispiritu Santu ġie rivelat bħala l-iben ta' Alla b'kull qawwa permezz tal-qawmien mill-imwiet. Bih, aħna rċivejna l-grazzja tal-appostolat biex inwasslu għall-ubbidjenza tal-fidi il-bnedmin fost il-ġnus kollha għal ġieħ ta' ismu. Fosthom tinsabu intom ukoll imsejħin biex tkunu ta' Ġesu Kristu lil maħbubin kollha ta' Alla li jinsabu Ruma imsejħin biex ikunu qaddisin. Grazzja lilkom u sliem mingħand Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej.
nqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel, Alla magħna. Alleluja. L-Evanġelju. Ġesu jitwieled minn Marija, l-għarusa ta' Giuseppi bin David. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissil ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Giuseppi, qabel ma marru joqogħdu flimkien, saret bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixħandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Giuseppi bin David, xejla tibża tieħu għandek lil martek Marija? Għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispiritu Santu. I se jkollha iben u int issemmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn nubietom. Dan kollu ġara biex isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel, li bil-sinna jfisser Alla magħna. Giuseppi meta għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej. Alla l-missier lilna bnedmin ħabna. Għamel x'għamel Adam li dineb u Eva u miegħu allura r-razza kollha, Alla baqa' jħobbna u ried isalvana. U kellu pjan. Imma dal-pjan Alla ma jħobbx jaħdem kollox waħdu. Ried jinvolvi l-ħadd ieħor. Biex isalva lilna l-bnedmin, Alla l-missier rid jinqeda u rid jinqeda b'xi ħadd ieħor. Fosthom daw it-tlieta li se nsemmu. Issa smajna tnejn minnhom fil-Vanġelu. L-ewwel rid jinqeda bil-Madonna. It-tieni rid jinqeda b'San Giusepp. U t-tielet se naraw wara. Ħanibdew minn dawn. Ħasaqsikom ta' Ġesu seta' ġe kbir mill-ewwel, ġe raġel. Isa, għad narakom tistaġbu. Adam ġe kbir mill-ewwel jew ġe tarbija. Isa ħnara, tafuix. Ġe kbir mill-ewwel. Alla l-missier seta' lill-ibnu Ġesu, it-tieni Adam, seta' ġe raġel mill-ewwel.
Imma le, inkella ma jkunx bħalna. Xried Alla l-Missier jibgħat lill-Ibnu Ġesu l-istess kif twellit jien u twelittu intom. Permezz ta' mara. Araw il-pittura. Araw il-pittura. Alla l-Missier sa jibgħat l-Ibnu jitwieled permezz ta' mara. Allura rrid mara. Ridhom. U kellu bżonn allura Alla l-Missier liva ta' din l-om li jisimha Mirjam Marija ta' Nazaret. U bagħtilha l-anġlu kif smajna hawnhekk. Tħawdet il-Madonna għax iridet tibqa' verġni. Kif ikun dan? Kif nista' nissel il-liben tal-Alla? Ma narafx raġel. U l-anġlu serħilha rasa. Liben li sa tnissel mhux mir-raġel kif twellidna jien u int, imma mill-Ispirtu Santu. Taċċetta? U l-Madonna qalet liva tagħha. L-iktar kelma importanti li qalet il-Madonna hija din-liva. Iva, ikun minni kif trid int mulej. Emmenet mhix ċajta ta'. Mhix ċajta għal din l-om Mirjam illi temmen li dak li se jitnissel fija se jkun mill-Ispirtu Santu, fidi u b'bidjenza. Iva. Din l-ewwel mara li l-mulej tagħtu kunsens. Kunsens. Iva. Naċċa. U Kristu tnissel fija bl-opra tal-Ispirtu Santu u għamel l-istess xhur li jien u int għamilna fil-ġuf ta' omna. L-istess. Grazzi, eżis ommijiet li għaw tisemuna. Tad-don tal-ħajja li tajtu l-ħafna. Marija hija xempju. Dik it-tarbija fil-ħdan tal-om. X'rigal ta' Alla. Marija qalet iva. Dik l-ewwel persuna. It-tieni. San Giuseppe. Hawnhekk innotajna. Alla sa jibgħat lill-liben permezz ta' Marija. San Giuseppe ma kellux jaqsam fit-tnissir. Imma dat-tifel min se jgħixu? Min se jaħdem għalih dan? Dit-tarbija tibda tikber. Min se jiddefendija minn Erodi? Min? Allura kellu bżonn raġel Alla l-Missier. U inserta kien hemm raġel fuq l-irġiel. Giuseppe il-ġust għaddis, safi u umli. U għallu. Giuseppe tħawad xin jara il-Marija għanda tifel. Jaf li mux minn tiegħu. U jaf li l-Madonna hija qaddisa. Kienet il-liġi dak iż-żmien illi jekk mara tinħakem li jkollha iben minn xi ħadd ieħor titħaġġar, iħaġġruha sal-mewt. Giuseppe sa jmur jixtri lill-Madonna li dik it-tarbija mhix tiegħu, żgur. Tħawwad, imma l-anġelu serraħlu rasu. Giuseppe bin David, dak li tnissel fija huwa mill-Ispirtu Santu. Se jkollha iben, imma int sa semmeħ Ġesu għax tkun il-kap tal-familja. Taċċetta? Mhix xi biċċa xogħol ħafifa da. Giuseppe ħajkun missier ta' iben li mhux tiegħu. Irġiel, qed tifhmu? Ħajjipprovdilu l-għajxien. Da biex se jgħix, dal-liben Alla x'inġew fid-dinja.
min se jgħixu? U min se jiddefendih? Giuseppi daħal għal dil-biċċa xogħol, iva. Irrabbieħ, iħarsu, u kamat jara fuq wiċċu. Tinsewx, ha? Ġesu huwa homeless, m'għandux dar. Ara fil-milji taħsbuha din. Ħadd ma wassalu lil Ġesu biex ikollu rokna, almenu rokna. Fejn jitwieled? Omkom u ommi welditna barra. Kristu biss ma kellux fejn jitwieled. Ħadd ma wassalu. Lukanda fulab. Aqta min wassalu. Ara daqsxejn da. Min taħsbu li wassalu taħt l-ispazju biex ikollu għalmenu fejn jitwieled, għalmenu. Ħoloq dinja kbira bħal dejn, iva m'għandux roqa fejn jitwieled. Taf fejn twieled? Il-merħla tan-naġit u l-mos li kien hemm fil-flar dawk wessewlu biex Kristu jitwieled. Fija x'tifhem ta'? Il-bejjem ma jifmux, suppost aħna nifmu, wessewlu waħna l-nedmina, ma wassajnilux. Giuseppi għallu iva, u għallu nibdew miskin biċċa xogħol ifittex, jiddefendi l-Madonna, irid jiġri bija li mur Bethlehem, ifittex il-bibien ħabbat, imbagħad minn hawn ftit ieħor ikollu jitlaq rifuġjat l-Eġittu, eċċetera. Għallu iva. Issa jonqos it-tielet. Għal xejn ikun twieled Kristu ġewwa Bethlehem jekk ma jitwilidx fil-qalb tiegħi, tiegħek u tan-nies li jaħu fid-dinja. Issa biex dat-tielet wieħed min se jgħinu lil Kristu jitwieled jasal fil-qlub tal-bnedmin? Min? Isa, min? Min taħsbu? Il-Papa? Waħdu? L-isqof? Waħdu? Jien u int. Issa jonqos din it-tielet iva tiegħi u tiegħek maħi. Alla tagħna ġeb bżonni u ġeb bżonnok. Għal xejn ħajjitwieled ġo Bethlehem jekk kienu int issa ma waslux il-Kristu għand in-nies ta' żmienna. Orrajt hawn minnu differenti, hawn minnu jaqgħu iqum, hawn minnu ħażin, u jien u int rridu nwasslu l-Kristu għand l-oħrajn. Għandu bżonn tiegħi u tiegħek. Aj ma hi. Marja qaltlu iva, Giuseppi qallu iva, u jien u int. Flok iva ngħidu imma. Jien ma jien kapaċi. Jien wassal ġesu għand in-nies, ġol-office, ġol-fabbrika, marħin għandix nagħmel imma. Aħna nies tal-imma. Mhux imma, iva. U allura l-lezzjoni li rrid nieħu jien minn għand Giuseppi u l-Madonna hija din. L-ewwel qed nersaq jien lejn Ġesu. U t-tieni biċċa xogħol li nridu nagħmlu il-ġimgħa. Inressaq oħrajn lejn Ġesu. Illum qed itina homework Ġesu, ressaq nies oħrajn lejn Ġesu. Issa jekk jiena flok iva, nista' iva mulej, nagħmel mill-aħjar. Kelma ngħaddija, nżerżaq kelma, inħajjar bniedem, inħajjar familja, inħajjar tant nies li I don't care mill-quddiesa. Iva, mhux imma. Fuq il-mejda hemm isfel se jkun hemm dal-ktieb tqassam ħafna fost l-awċin
forsi hawn Maltin li ma rċevewx jew ħajkun hemm fuq il-mail. Il-bieraħ hawn talba uqrajnija il-ġimgħa tat-tielet ġimgħa, l-bieraħ il-ġimgħa ta' Santa Teresa ta' Avila. Din min kienet? Din kienet soru intelligentissima, bravissima, ħadmet ħafna għal Kristu, Spanjola, Santa Teresa ta' Avila. Isimgħu x'qalet jotta għalija u għalik. Kristu għandu bżonnok u bżonni. Kristu m'għandux idejn. Jinqeda bl-idejn tiegħek. Kristu m'għandux riġlejn. Jinqeda bir-riġlejn tiegħek. Jekk hemm xi ħadd l-isptar minn niesek, minn ħbiebek, eċċetera. U Kristu qed jibgħatek. Mur, żuru. Mhux ħajmuru, m'għandux riġlejn, imma int għandek ir-riġlejn. Mela jmur Ġesu permezz tiegħek. Santa Teresa t'Avila. Kristu m'għandux għajnejn, imma għandu l-għajnejn tiegħek. U inti l-għajnejk iħarsu. U fit-treq tiegħek wara l-kantuniera hemm xi nies weħedhom, żgur. Mela Kristu jrid jgħinhom permezz tiegħek. Mela tiegħek l-idejn, tiegħek ir-riġlejn, tiegħek l-għajnejn. Ħassellifhom lil Ġesu. Sawnek tkellmet Santa Teresa t'Avila. Ħasselliflu idejk biex tagħmel ftit tal-ġid. Ħasselliflu xuftejk biex dil-ġimgħa tgħid kelma tajba. Ħasselliflu riġlejk biex tmur taqdi lill-mordla. X'ħad tkun ir-risposta tiegħi saċerdot u tiegħek? Iva jew le? Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn beluwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema. U jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missieru mill-liben li hu meqjum weġġaħ flimkien mal-missieru mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Aħna nistqarru llum il-fidi tagħna fi Kristu liben Alla magħmul bniedem fil-ħdan ta' Omna Marija u li sejħulu l-Emanueli Alla magħna. Ejjew nagħmlu daw it-talbiet billi ngħidu Kristu bim Marija Verġni ismana. Kristu bim Marija Verġni. Mulej Ġesu inti kont il-ferħ ta' Marija li bik saret om. Għamel li l-uliet ikunu l-ferħ xieraq tal-ġenituri tagħhom nitolbu Kristu bim Marija Verġni ismana. Mulej Ġesu inti ġejt fid-dinja biex tagħmel mill-bnedmin kollha poplu qaddis tiegħek. Għaqqat il-ġnus kollha ħajkunu qalb waħda u mhux kontra wieħed kontra l-ieħor nitolbu Kristu bim Marija Verġni. Mulej Ġesu ejja salva il-mejtin kollha tagħna wassalhom għall-għena ta' dejjem fis-sema. Nitolbu Kristu bim Marija. Mulej Ġesu inti ben Alla u ben Marija u prinċep tal-paċi.
ejja tina l-paċi li tant għandna bżonn. Il-Papa nhar l-Erba' qal aħna qed ngħixu fit-tielet gwerra dinjija, imma gwerra bil-biċċiet l-ewwel hemm. Qed ngħixu fit-tielet gwerra dinjija nhar l-Erba'. Ejja tina mulej il-paċi tiegħek nitolbu. Kristu minn Marija Verġni jismana. Mulej Ġesu li miġja tiegħek fostna timliena bil-ġieħ. Għamel li dejjem nagħtu ġieħ lill-fidi tagħna u l-ħajja tagħna nitolbu. Kristu minn Marija Verġni. Insidu xi talba għal niesna, forsi nafu li xi ħadd forsi traskurat jew telaq jew dibiet mill-mulej. Ejja ngħidu talba għalih ġo qalbna. Mulej Ġesu in tal-lamana, imma aħna miegħek ejja fostna biex dejjem u f'kull waqt tkun magħna u aħna nkunu miegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li dawn l-offerti tal-ħobs u l-inbit li aħna ġibna fuq l-altar tiegħek jitqazzu mill-Ispirtu Santu li bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marija Verġni tnissel ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisħaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr u nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tassew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirringrazzjawk u nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lil Kristu ħabbruh il-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Om Verġni Marija stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni l-Battista ħabbru b'tifħir meta qorob u reħ b'sebgħu meta wasal. Kristu qed jagħtina l-grazzja li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isiebna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Ejjew għalhekk ninaqdu mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qaddisin kollha fis-sema u flimkien ngħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, smewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex mirraj ħibati
ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru mewtijek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu li l-kol jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu għal-Knisja. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerrada mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, mal-Iskwiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fl-erbieħ kollha mejtin li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Ija niftakru f'niesna, f'dawk li nsejnijhom, f'dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek għall-ħajjin. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu li bentalla għallimna talba li fija 7 talbiet. U l-ewwel waħda din, l-ewwel post Alla l-ewwel. Raffarijiet oħra wara. Ejjew, din it-talba ngħiduha bil-qalb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna li tant għandna bżonn biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jekk l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nar l-erba il-Papa. Ħadd ma jkun wieħed kontra l-ieħor, imma wieħed id fit mal-ieħor. Ejjew għalhekk għatu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem, ħaruf talla.
Dan hu Ġesu li ben Talla u li ben ta' Marija. Dan hu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen aħna l-ħana mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. F'dal mument sabiħ li Ġesu qiegħed għaw ġo qalbi u ġo qalbek. Ejja ngħidulu kif kien jgħidlu San Ġorġ Preka. Ġesu, jien għandi bżonnok. Ġesu, jien għandi bżonnok. Ġesu, jien għandi bżonnok.
nitolbu. O Alla li tista' kollox, aħna tqarbilna bil-ħobs tas-sema li l-Ewkaristija li jurraħan tal-fidwa ta' dejjem. Nitolbuk li aktar ma joqrob il-jum tal-festa tas-salvazzjoni tagħna il-milied, aktar nikbru fir-rabta tagħna miegħek biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru tat-twelid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħallun twintijiem Messies, kif tafu nkunu qegħdin niċċelebraw il-lejl qaddis tal-miliet. U ħanatikom ftit il-programm għal-miliet. Is-Sibt bħallum twintijiem ikun hawn il-qoddisa tal-Fġili, il-qoddisa tal-lejliet il-miliet tkun fis-6:30. Imbagħad il-qoddisa tal-lejl tal-miliet tkun fil-11:30 ta' filgħaxija. Fi-11:30 ta' bil-lejl u se tkun immexxija mill-Kardinal Mario Grech. Imbagħad nhar il-miliet il-quddies ikun hekk. Filgħodu fis-6:15, 8:30, 10 u 11:15. Is-santwarju imbagħad jagħlaq f'nofsinhar u jerġa' jiftaħ fil-4 b'quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Din nagħmlu appellu ukoll għalhekk anke lill-volontiera biex jiġu jagħtuna daqqa ta' għid għall-aħħar tindejf tas-santwarju biex hekk is-santwarju ikun tassew imħejji għall-festa tal-miliet. It-tindejf ser isir nhar it-tlieta li ġejja fis-7 ta' filgħaxija. Min jista' jiġi nilqgħuh merħba bih. Nfakkarkom ukoll fis-siġra tal-Karità araw li dik is-siġra timtela boġġetti tal-ikel. Tiżżejjen ħalli diġà bdejna inqasmu. Ħdejn is-siġra hemm ukoll dik il-qalb għal min irid jista' joffri offerti ta' flus għaliex propju nhar l-aħħar tas-sena is-Santwarju ta' Pino sejjer iqassam 100 ikla lil 100 familja. U għalhekk jew iġġibulna l-għaġin jew titfgħu il-flus hemmhekk dak kollu imur biex nagħtuh karità lil ħutna li huma fil-bżonn. Is-Santwarju wkoll għadu kemm ippubblika il-kalendarju tas-sena l-ġdida u min jixtieq jista' jakkwistah mill-ħanut tas-Santwarju. Il-kalendarju ta' din is-sena huwa ddedikat kollu b'tifkira lir-ritratti tal-vjaġġ tal-Papa Franġisku fostna kif ukoll siltiet kull xahar tad-diskors li huwa għamlilna. Loti tad-demm, appell għada importanti. Tafu kemm ġraw inċidenti f'dawn l-aħħar ġranet u allura bil-fors ir-riżorsa tad-demm fl-isptarijiet tagħna tonqos u tkun baxxa. Inħeġġiġkom dan huwa ġest kbir ta' karità. Min jista' għada bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar imur jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija. Fuq il-mejda qabel toħorġu għandkom kemm il-bullettin bil-programm tal-miliet kif ukoll għad baqa' xi kotba dwar talb li tistgħu tagħmlu fil-familja tagħkom f'dan iż-żmien tal-Avvent. Tistgħu tieħdu minnu. Grazzi. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Waslu l-Kristu għand l-oħrajn, morru wejxu fil-paċi ta' Kristu. Sesiro